Nilqakom għal-programm News.mt. 20 tfajla li ma jistawx jiqpaw jgħixu fi djarhom mal-familja qegħdin jgħixu ġo dar imexxija bil-għajnuna tal-fondi tal-Gvern. Jessica Sultana żaret din id-dar. Jgħidu li min ma jitallimx bis-sewwa jkollu jitallem bidnewwa. Iżda dan ma japplikax f'dar li sservi biex tagħti fiduċja lil min kellu passat diffiċli. News.mt ġie jżur dar Fejda, dar li tilqa' fiha tfajliet ta' bejn 13 u 18-il sena li għandhom problemi soċjali. Dar li sfortunatament għal bosta snin kellha stigma negattiva marbuta magħha. 20 tfajla li ma jistgħux jibqgħu jgħixu mal-familja isibu kien f'din id-dar li titmexxa bajnuna ta' fondi mill-Gvern. Iltqajna ma' Flair u Joanna, żewġ youth workers li ilhom għal dawn l-aħħar sentejn jaħdmu f'din id-dar. Intħallna qisu b'viżjoni, kellna xi ħaġa f'moħħna li nibdew naħdmu bil-youth work u naraw kif nistgħu naħdmu ma' dawn it-tfajliet li jkunu ġew hawnhekk qisu baggage naqra kbir. Allura qisna ejja niffukaw naqra fuq l-abiltajiet tagħhom, naraw isma' il-potenzjal tagħhom, mhux qisna naħdmu hekk għamilt xi ħaġa ħażina jrid ikollok konsegwenza. Lan tagħhom huwa li jbidlu s-sħaba sewda u l-kultura negattiva li kien hemm marbuta ma' din id-dar u joħorġu aktar il-potenzjal ta' tfajliet infushom. L-affarijiet li jkunu għaddew minnhom iweġġawhom ħafna. Allura nippruvaw ngħidu isma' iffoka fuq il-pożittiv, naf li għaddejjin minn ħafna, mejja naraw fiex inti tajjeb, fiex inti tajba li tista' tiżviluppa iktar fuqha. Niddiljaw ma xiex ikun għaddejja biex aħna dejjem xorta tkun tiddilja mal-affarijiet li għaddejja minnhom, imma fl-istess ħin nuruhom toroq differenti ta' fejn jistgħu jimxu fil-ħajja tagħhom. Dawn it-tfajliet jirreferuhom aġenziji ta' sigurtà soċjali sabiex ma jibqgħux jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' abbuż, vizzju jew abbandun. Iżda x'inhi l-akbar sfida għat-tfajliet malli jirfsu l-bieb ta' din id-dar? Forsi huma il-ħaġa li jittieħdu mill-familja tagħhom dik hija xi ħaġa kbira u xejn jiġri dik xi ħaġa li tibqa' magħhom kuljum li jien mhix qiegħda mal-familja tiegħi għal raġunijiet li ma jkunux tor tagħhom probabbilment fimt. Din hija d-dar tiegħi, dar li bidlitni ħafna għall-aħjar tul dawn l-aħħar snin. News.mt tkellem ma' waħda mir-residenti f'dar Fejda. Ruth huwa l-isem li tajna lill-residenta ta' 17-il sena li ilha madwar 2 u nofs tgħix f'din id-dar. Għada minorenni u ridna nipproteġu l-identità tagħha. Kont ħalt persuna ferm differenti ħafna, kont persuna li ma kellix skoppa l-ħajja. Ma kontx irrealizzajt jien xi jriġu f'ħajti, meta ftit wara ġiet id-direttur li tuħsibaw ġew u għenuni wkoll social workers li jaħdmu hawn ġew. Ħareġ dal-proġett ta' Ireland u kont waħda minnhom li ntażilt biex jien naqta' ftit minn hawnhekk. Ngħid meta mort ta' Ireland kont tifla vera fortunata għax minn hemmhekk ħajti totalment inbidlet. Issa ilha 9 xhur taħdem full-time u tinsab ferħana immens bil-bidla li qed tħoss fiha, speċjalment wara proġett li sar dan is-sajf. Let's Venture huwa proġett ta' suċċess li kelmitna dwaru Joanna. Għamilna perjodu fis-sajf fejn konna qed nagħmlu attivitajiet darba fil-ġimgħa fejn konna qed noħorġu barra mill-homes. Għamilna session fuq first aid, fuq basic first aid, fej kellhom scenarios differenti u kif għandek taġixxi f'dak is-scenarios, kien hemm ħafna teamwork f'dis session. Għamilna wkoll water games, team games, kollha kienu attivitajiet illi jippruvaw illi jaqduhom flimkien li tfajliet u jsibu modi ta' kif jaħdmu f'dak il-grupp li jkunu fih. Joanna spjegatilna wkoll parti oħra mill-proġett dwar il-ħiliet tal-ħajja. Parti oħra mill-proġett kienet iffukat iktar fuq life skills. Ġifieri għamilna qassamna tfajliet fi f'erba' gruppi, jiġifieri kienu gruppi żgħar ta' 4 jew 5 maximum. U tlajna għawdex għal jumejn u nofs.
U lan ta' daw il-jumejn għawdex kien illi jorganizzaw il-ġranet huma. Jiġifieri minn filgħodu sa flaxija huma ħajaraw fix-xejn ħajqumu, x'iridu jagħmlu, jekk ħammorru nixtru iridu naraw kemm għandna flus, jiġifieri jekk rejna flet, iridu jibbaġġitjaw għal flet, iridu jibbaġġitjaw għal ferry lura, għal vapur biex niġu lura, iridu nixtru l-ikel, jekk iridu jagħmlu xi activities jew iridu joħorġu nieklu f'restorant, iridu jaraw kif ħajqasmu l-flus u l-ħin tagħhom. Dwar l-impatt ta' proġett bħal dan, ħadd ma jista' jitħaddet aħjar minn Ruth. Għalmuna kif nibbaġġitjaw, għandna nibbaġġitjaw fil-ħajja. Morna tajjeb ħafna, u mra kienu għaxin l-ewwel waħda jien ta' koll il-paga qasna f'kif tajjara, kienet esperjenza sabiħa għalija. Jgħalmuk kif għandek timxi fil-ħajja, jgħalmuk ukoll kif għandek iġġib ruħek ma' ċertu persuni, jgħalmuk ħafna affarijiet. Ruth fissret kif minkejja l-esperjenzi ta' toqol fil-qalb u fil-moħħ bis-saħħa tal-youth workers saret temmen li tista' tasal fejn tixtieq. Għalkemm huma youth workers għalija jisom ħuti, jisom l-familja tiegħi. Għal-youth workers il-ħajja mhix faċli anqas iżda ftit riżultati jerġgħu jimlewhom b'enerġija u b'kuraġġ. Minn proġetti hekk vera tara il-potenzjal veru ta' tfajliet x'inhu, jiġifieri inkunu qed neħduhom f'ambjent li hu barra mid-dar tagħhom, barra mill-home u jistgħu huma vera jesperjenzaw l-affarijiet u jaġixxu b'mod ideali, ġifieri aħna sorprendewna. U Ruth x'bidla tħoss li ġabet dar fejda fiha nnifisha. Minkejja li għaddejt milli għaddejt, xorta wasalt il-persuna li xtaqt nasal jiena. Nħoss inni maturajt li naf tipa xirrit fil-ħajja. Tallimt ukoll, nitgħallem ukoll kif għandi nimxi fil-ħajja ma' ċertu nies u li huma vera ħbib li mhumiex. Iżda fuq kollox, Ruth kemm hi mħejjija biex madwar sena oħra toħroġ barra minn din id-dar. Nħossni ftit imbeżza għax tant kemm ingħidhom li drajt ġo ħafna storbju, imma lesta naffaċċja l-ħajja. Għall-intervista tal-lum fil-programm News.mt għandna magħna l-chairperson tal-Ermalta Miss Marija Mikallef. Tal-aħħar l-Ermalta kienet fl-aħbarijiet mhux ħażin u llum saħansitra kien hemm il-laqgħa ġenerali tal-Ermalta. Immur mill-ewwel għall-punt, x'kien il-messaġġ li ħareġ minn din il-laqgħa ġenerali? Il-messaġġi li ħarġu mill-laqgħa ġenerali kienu prinċipalment tlieta. L-ewwel messaġġ ikkomunikajna r-riżultati tas-sena li għaddiet, jiġifieri tas-sena li spiċċat f'Marzu 2014 fejn l-Ermalta rreġistrat telf ta' 16 miljun li bażikament huwa nofs it-telf li l-Ermalta għamlet fis-sena ta' qabel. Jiġifieri kien hemm improvement fit-telf tal-Ermalta, il-bottom line niżel minn loss ta' 31 million għal loss ta' 16 million. Dik kienet l-għan tal-annual general meeting. Wara dik imbagħad ikkomunikajna naqra wkoll fuq il-performance ta' din is-sena tal-Ermalta. Din is-sena is-sena tal-Ermalta talaq f'Marzu. Is-sena tal-Ermalta talaq f'Marzu. Allura bażikament meta qegħdin nitkellmu fuq din is-sena aħna qegħdin nitkellmu minn March ta' 14 sa March ta' 15. Ġifieri tista' tgħid kważi għaddejna 6 months mill-ewwel minn din is-sena korrenti li qegħdin fiha u komunikajna l-performance ta' din is-sena li despite li kienet challenging ħafna u għada challenging għax tlifna l-Libja u kienaw increase in seat capacity ħabba l-kompetizzjoni ta' 20% fil-peak months tagħna. Bl-inizjattivi li ħadna fejn il-sena kienet għal-bidu qed tidher li ħaturina telf ta' 25 miljun, jidher li bl-inizjattivi li ħadna se jirnexxinna għalmenu għal-sena li tispiċċa f'Marzu 2015 ukoll nerġgħu nagħmlu telf ta' bejn ieħor ta' 16 miljun. Però fl-aħħar ġimgħat il-Gvern qal li sas-sena 2016 se jkun qed jara li jżomm mal-pjan ta' ristrutturar tal-Ermalta. Pjan ta' ristrutturar li kien jgħid li sas-sena 2016 ma jkunx hemm aktar telf. Fid-dawl ta' dawn ċifri li qed issemmi, kemm inti ottimista li tistgħu iżommu ma' dan il-pjan? Aħna ottimisti li dan il-pjan li jirnexxinna inġibu l-linja tal-ajru tagħna tkun break even sa 2016.
Ottimisti għax il-numru ta' inizjattivi li diġà bdejna nieħdu. U qegħdin nieħdu diġà bdew jagħtu r-riżultati tagħhom. Jekk nittakiljaw ir-revenue, it-top line, rekrutjajna nies u management structure, poġġejna management structure in place u bdejna nieħdu inizjattivi f'din is-sena. U mill-inizjattivi li rajna fis-sena kurrenti, diġà rajna wkoll li f'ċertu rotot, pereżempju bħal Ġermanja u bħal Amsterdam u Brussels, bl-inizjattivi li ħadna ma' tour operators, il-committed seats li għandna diġà in place żdiedu by 300%. Iva, Libja affettwatna, però ma għadniex lura u għadna ara x'ġara. Ħadna wkoll ċertu inizjattivi. Fokajna fuq l-Algiers, fokajna fuq Tunis, qegħdin nagħmlu ħafna inizjattivi biex inkomplu nkabru t-top line tagħna. Naħseb il-Libja da mhix fl-equation għal-li ġej. Il-Libja mhix fl-equation, tiġi in stream, però ma tistax tiddependi, tkun bonus jekk tiġi. L-inizjattivi li qegħdin nieħdu bażikament they partly compensate għal din id-daqqa. Però ħafna inti qed tgħidli fi-2016 kif ħajrnexxilkom sa 2016 ħajrnexxilkom kif ħajrnexxilkom tagħmluha. Bażikament il-linja tal-ajru qed issofri minn telf ta' 16 miljun mela. X'irridu nagħmlu? Rridu nżidu t-top line u nikkontrollaw il-kost tagħna. Issa, it-top line kif diġà qed nieħdu ħafna inizjattivi, però hemm ħafna potenzjalitajiet oħrajn. Irridu naraw il-website tagħna, il-potenzjal li nbiegħu online. Qegħdin nagħmlu upgrades fuq il-website tagħna ħalli nkunu iktar kapaċi nilqgħu id-domanda tal-internet bookings. Qegħdin induru wkoll it-ticketing revenue tagħna biex naraw isma' kif nistgħu nimmassimizzaw ir-revenue li aħna nistgħu nġibu. Qegħdin naraw ukoll inizjattivi biex noħolqu prodotti għal konsumatur Malti, dawk il-konsumatur li huwa interessat li jmur ġurnata shopping, jmur interessat imur jara logħba futbol. Tour operators jagħmluhom dawn diġà. Ġifieri għall Malta din sa xi ħaġa kbira? Le mhix xi ħaġa kbira, jiena naħseb li kif qatt tajjeb inti, rridu nsaħħu. Hemm players hemm barra li diġà qegħdin jagħmlu dal-affarijiet. Infatti waħda wkoll mill-inizjattivi li qegħdin nipprovaw noħolqu hija li nżidu fuq is-sinerġija li teżisti. Li kienet teżisti maħna nemmlu li qegħdin nagħmluha b'mod iktar dedikat. Sinerġija bejn l-MTA u l-Air Malta, aħna qegħdin inbiegħu il-prodott tagħna li ultimately huwa l-prodott Malta hemm barra mela. Irridu nikkombinaw il-forzi flimkien. Irridu nikkombinaw l-efforts li hemm bażikament mal-MHRA, mal-fatta biex aħna fej diġà jeżistu operators li qegħdin joperaw lejn Malta jew barra minn Malta, intuhom prodott li jista' jkun tajjeb għalihom biex ibigħu. Inti għandek esperjenza kbira fit-tmexxija ta' kumpaniji kbar. U meta fl-aħħar ġimgħat jew jiem iddikjarajt li ma kontx daqsant kuntenta bil-istrutturi li sibt fl-Air Malta u kommentajt anke dwar il-pjan ta' ristrutturar, eċetera, l-ex kap eżekuttiv Peter Davis qal li l-Air Malta kienet mixja tajjeb u skont il-pjan sakemm kien hemm hu. X'tikkumenta għal dan? Jiena naħseb illum in-numri jitkellmu għalihom innifishom. Jiena nemmen li kull min kien hemm l-Air Malta kulħadd jekk huwa chairman, jekk huwa CEO, kulħadd ipprova jagħti il-kontribut tiegħu u l-almu tiegħu. In-numri huma li huma, għarajt jitkellmu għalihom innifishom, ma nixtieqx nidħol fil-pattibek, naħseb importanti li issa wieħed jara kif se nittakiljaw il-futur. Definittivament, waħda miċ-challenges ewlenin kienet li nibnu struttura maniġerjali adekwata. Struttura maniġerjali li tista' toħodna mhux biss għax-short term u manka l-long term. U tista' tgħid irrekrutjajna management team, all right, parti minnu li kien diġà eżistenti u parti minnu li huwa ġdid. Għandna CEO Philip Mikallef li llum ukoll kien qiegħed hemm jindirizza l-annual general meeting, ilu magħna għal dal-aħħar 15, però CEO Philip għandu esperjenza vasta fil-maniġjar ta' entitajiet komplessi u bil-leadership tiegħu, bit-tim li naħseb irnexxinna nibnu ħajkonna combination ta' internal expertise, kif ukoll foreign expertise, aviation expertise biex ittina l-futur mhux biss, għax naħseb importanti li naraw l-futur mhux sal-2016 biss, imma rridu naraw beyond 2016. U beyond 2016, l-Air Malta tista' tkun vijabbli mingħajr is-sem tal-privat? Mela,
Rimit li żgur irridu naħdmu fuq f'dawn ix-xhur li ġejjin huwa li nagħtu viabilità lill-linja nazzjonali tagħna beyond 2016. U fir-realtà, il-profitti li tista' tagħmel l-Air Malta bi flotta ta' 10 ajruplani dejjem se jibqgħu dawk li huma. Jekk aħna nħarsu lejn l-Air Malta fl-ambitu tal-avjazzjoni, fir-realtà tal-lum daw il-legacy carriers fix-short haul kollha qegħdin jagħmlu ftit flus jew jitilfu flus, aħna maħniex qegħdin ngħixu f'kuntest ekonomiku iżolat. Mela ir-realtà jekk l-Air Malta ħatibqa' kif inhi, dejjem il-profitti tagħha ħajbqgħu wafer thin. Allura fil-futur irridu nqisu diversi business models biex jiggarantixxu futur twil għall-Air Malta. Issa, naħseb li kellna dikjarazzjoni ċara min-naħa tal-gvern li il-gvern interessat li jżomm il-majority shareholding ġol Air Malta, però kwalusiasi options li għandna ninvestigaw dejjem għandha tkun ta' premess li din ittina l-economies of scale li għandha bżonn il-linja tagħna. Forsi l-aħħar mistoqsija, l-aħħar esponenti ewlenin tal-gvern ikkummentaw li l-Air Malta tista' tmur il-qudiem jista' jsir ristrutturar imma mhux billi tnaqqas il-ħaddiema. F'ambitu, f'ambjent kummerċjalment kompetittiv, l-kompetizzjoni hija waħda aggressiva, kemm wieħed jista' jagħmel dikjarazzjonijiet bħal dawn? Jiena dal-aħħar 3 xhur waqt l-induction u l-orientation visits tiegħi irnexxieli nintaqa' ma' ħafna mill-ħaddiema tal-Air Malta. Nista' ngħid li l-maġġoranza tal-ħaddiema tal-Air Malta huma dedikati, motivati, mimlijin enerġija u adrenalina biex jaraw il-kumpanija li jaħdmu fiha u tawha tant servizz timxi l qudiem. Xi ħaġa li tolqot hija wkoll kważi l-world best practices li għandna, speċjalment fl-engineering department tagħna u fil-area tal-bdoti. F'kull area għandna best practices, però f'dawk iż-żewġ areas naħseb għandna unique selling points. Tara li aħna konna waħda mill-linji, l-ewwel linji tal-ajru li rnexxielna nikkonvertu il-charts tagħna minn manual into electronic format tal-iPad fuq l-iPads biex bażikament dik kenitna wkoll to save fuel. Jiġifieri iva, jiena nemmen li il-ħaddiem Malti li qed jaħdem ġol Air Malta għandu potenzjal biex ikun parti mill-formola li tkun tiffigura fil-way forward tal-Air Malta fil-qudiem fis-snin li ġejjin. U b'dik id-dikjarazzjoni tiegħek dwar ottimista wkoll dwar il-futur tal-Air Malta ġejna fit-tmiem ta' din l-intervista fil-programm tal-lum News.mt, il-programm jissokta. News.mt janalizza xenarju ekonomiku li fih se jkun qed jitressa il-budget tas-sena d-dieħla. Pola Kawki bid-dettalji. Ix-xahar ta' Novembru jibda propju ftit tal-jiem oħra huwa sinonimu l-preżentazzjoni tal-budget. News.mt janalizza x-xenarju ekonomiku li fih se jkun ippreżentat il-budget għas-sena d-dieħla. Fit-tieni kwart tas-sena pajjiżna reġistra rata ta' tkabbir ekonomiku ta' 2.9%, din kienet fost l-iktar rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Dan ir-riżultat segwa tkabbir ekonomiku ta' 3.4% li rreġistra pajjiżna fl-ewwel kwart tas-sena. Fit-tieni kwart ta' din is-sena wkoll il-pagi mħallsa lil ħaddiema żdiedu bi 52.4 miljuni u dan jindika li l-parti kbira ta' tkabbir ekonomiku mar għand il-ħaddiema. Kien irreġistrat ukoll tkabbir konsiderevoli fil-qlieħ tan-negozji, żieda ta' 13 miljun u 200 elf euro. Din is-sena pajjiżna ser jesperjenza wkoll l-inqas rata ta' inflazzjoni f'dawn l-aħħar 30 sena, xi ħaġa li hija riżultat dirett tal-miżuri li ħall-Gvern. L-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika reġistrat żieda fil-prezzijiet ta' 0.3%. Dan it-tnaqqis fir-rata tal-inflazzjoni huwa effett ta' diversi miżuri li ħall-Gvern fosthom it-tnaħħis fil-kontijiet tal-enerġija u l-istabbiltà fil-prezz tal-petrol u l-gass.
Dan ifisser li l-pis tal-inflazzjoni fuq kwiet in-nies naqas bi kważi 9 darbiet meta mqabbel mal-medja tal-għoli tal-ħajja fl-aħħar 5 snin. Bil-mekkaniżmu tal-kola li fuqu tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja li titħabbar fil-budget, is-sena d-dieħla l-ħaddiema mistennija jkollhom żieda ta' 58 ċenteżmu fil-ġimgħa. Anke jekk il-Prim Ministru għamilha ċara li l-Gvern mhux se jilgħab ma' mekkaniżmu li hawn qbil dwaru, għamilha ċara li l-Gvern jemmen li għandu jgħin iktar. Iż-żieda għall-għoli tal-ħajja ta' 58 ċenteżmu hija biżżejjed le mhijiex. U dmirna fil-budget ħajkun li l-nies li l-aktar għandhom bżonn li jiġu imwiesna ngħinuhom ħalli ma jkunux qegħdin ibatu. U dwar il-mekkaniżmu tal-kola l-kontroversja politika ma naqsitx. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Tonio Fenech jipprova jattakka żieda maħduma skont il-mekkaniżmu, iżda Kristi De Bono, il-kellim għall-Oppożizzjoni għall-kompetittività u tkabbir, iddikjarat li hi taqbel mal-mekkaniżmu preżenti ta' kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Jien naqbel li iva l-Gvern jimxi skont il-mekkaniżmu eżatt li bħalissa hemm u dejjem kalkulaw ukoll fis-snin preċedenti. B'din ir-rata ta' inflazzjoni, is-saħħa effettiva ta' dħul tal-familja tiebet b'medja ta' 540 euro fis-sena, jew aħjar iktar minn 10 euro u 40 ċenteżmu fil-ġimgħa. Mis-saħħa tal-pagina dwar rata tal-impjiegi fil-fatt l-aħħar statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li f'pajjiżna żdiedu l-ammont ta' impjiegi full-time. Fil-fatt minn Marzu 2013 li hawn inħolqu medja ta' 15 il-xogħol full-time kuljum. Dan isegwi perjodu fejn ir-rata tal-impjiegi kienet baxxa ħafna. Skont l-aħħar statistika disponibbli f'Mejju 2014 dawk b'impjieg full-time żdiedu b'5,432 bil-maġġoranza tagħhom inħolqu fis-settur privat. B'hekk pajjiżna qed iżid ir-rata ta' impjiegi b'rata aqwa minn dik irreġistrata fil-mutur industrijali tal-Ewropa, il-Ġermanja. Min-naħa l-oħra b'5.7% ir-rata ta' qatt f'Malta hija inqas mill-medja Ewropea. Din ir-rata ta' qatt kienet l-inqas li qatt tirreġistra l-Eurostat minn kemm ilu jżomm l-istatistika dwar Malta. F'wieħed mir-rapporti tagħha l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch qalet li r-rata ta' qatt naqset minkejja iż-żieda qawwija ta' parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol l-iktar fost in-nisa. F'termini ta' nies ifittxu impjieg, l-aħħar statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li f'Settembru in-numru ta' persuni jfittxu impjieg naqsu b'iktar minn 1000 meta mqabbel ma' Settembru tas-sena ta' qabel. B'hekk in-numru ta' nies jirreġistraw jinsab fl-inqas livell għal iktar minn 3 snin. ċertifikat ta' dawn ir-riżultati pożittivi huma l-credit ratings għoljin ingħatat Malta mill-Aġenziji ta' Klassifikazzjoni ta' Kreditu Internazzjonali, fosthom Fitch li kkonfermat ir-rating ta' Malta f'livell A. F'rapport dwar l-ekonomija Maltija Fitch qalet li Malta kellha tkabbir ekonomiku iktar milli mistenni u basret li se jkompli jiġri hekk sas-sena 2016. Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali oħra li kellha prospettivi tajbin għal pajjiżna kienet Standard & Poor's. Din basret tkabbir ekonomiku għal pajjiżna għall-4 snin li ġejjin. U l-iktar rapport riċenti minn dawn l-Aġenziji Internazzjonali kien dak li ħarġet Moody's it-tlieta filgħodu. Hawn ukoll Malta baqgħet mal-pajjiżi f'livell A u ingħad li għal-ġejjieni il-ħarsa hija waħda stabbli. Fuq kollox Moody's qiegħda tbassar li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber u ssir iktar kompetittiva, filwaqt li żiedet li l-pjan tal-Gvern għas-sena li ġejja se jkompli jikkonsolida l-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. Huwa fil-kuntest ta' dawn ir-realtajiet ekonomiċi li l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ser ikun qed jippreżenta il-budget tas-sena 2015. Iżda biex inkunu nafu x'hemm fil-bagalja irridu nistennew ftit tagħlim oħra. Infakkarkom li dan il-programm tistgħu issibuh sħiħ fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube. Tistgħu wkoll isegwu x-xogħol tal-Kamra tal-Aħbarijiet permezz tal-paġna Facebook ta' One News. Grazzi tal-li kontu magħna, l-kumplament tal-lejli tajjeb.